Niċħad kategorikament li jien tlabt jew irċifejt xi flus għalija personali u ovvju li dawn kienu se jintalbu kif fil-fatt intalbu jagħmlu ħlasijiet lid-dipartiment li jien kont nirrappreżenta u dan skont il-liġi. Iddikjara dan Andrejna Fenek Farrugia, il-persuna li dwara ħarġu allegazzjonijiet serjissimi fejn jidħol l-iskandlu tat-tonn li ilu li faqqa mis-sena li għaddiet, skandlu li qed jittieħed b'serjetà kbira mill-Europol. Allegazzjonijiet li komplew jeskalaw din il-ġimgħa wara li l-medja Spanjola kixfet telefonati bejn Fenek Farrugia u Jose Fuentes, operatur ewlieni tat-ton fi Spanja. F'risposta lil medja Fenek Farrugia tiddikjara li l-ħlasijiet uffiċjali kienu jsiru lilha bħala direttur u tgħid li huwa daqstant ovvju li jekk operatur kienet se tiżdiedlu l-kwota kien se jkollu jagħmel il-pagamenti neċessarji lid-direttur u dan skont iż-żieda, skont il-liġi. Andrejna Fenek Farrugia qatt ma qalet li l-konverzazzjonijiet huma folots imma insistiet li l-allegazzjonijiet huma bbażati fuq summaries ta' allegati konverzazzjonijiet telefoniċi li tiddikjara li mhumiex transkrizzjonijiet kelma b'kelma tal-allegati telefonati iżda verżjonijiet imqassra li setgħu ġew miżinterpretati, meħuda out of context jew interpretati b'modi żbaljati oħra. Qalet li l-lingwa Spanjola użata fis-summaries infushom hija waħda fqira ħafna, fattur li seta' kompla kontribwixxa għal miżinterpretazzjoni jew interpretazzjoni żbaljata tal-istess telefonati. Fir-rigward tat-talba żieda fil-kwota tat-tonn, Fenek Farrugia qalet li hawn sar kollox above board skont il-liġi bl-awtorizzazzjoni tal-organi kompetenti u versu ħlasijiet ta' mijiet ta' eluf ta' euro lili bħala direttur li ġew stabbiliti skont il-liġi u d-deċiżjonijiet ministerjali. B'risposta d-domandi mqajma fil-mezzi tax-xandir, Adriana Fenek Farrugia tispjega illi qatt ma sabet l-ebda diffikultà li tikkopera mal-awtoritajiet, tforni l-informazzjoni kollha mitluba u tgħid li dan ilha li għamlitu diversi xhur inkluż fl-inkjesti maġisterjali pendenti. Mistoqsija minn Net News jekk għandha aċċess għall-uffiċċju tagħha tad-Direttur Ġenerali, Andrejna Fenek Farrugia baqgħet ma weġbitx.